Merħba għal-raba sessjoni tal-programm Ejl-Istorja Tell Me a Story. Illum se nitalmu kif niddeskrivu fid-dettall billi nużaw il-5 sensi, il-ħsibijiet u l-emozzjonijiet. L-ewwel attività tissejjaħ iddeskrivi l-istampa tintieħu madwar 10 minuti u għandna bżonn żewġ riżorsi li se jkunu memuża wara il-filmat ta' din l-attività. Se jkollkom set stampi kif ukoll kartellun li fih il-5 sensi kif ukoll ħsibijiet u emozzjonijiet. L-ewwel se nagħmlilkom turija tal-attività, imbagħad ikolkom ċans tagħmlu din l-attività fil-klassi. Mela mis-sitt stampi jiena għażilt din l-istampa li qed turi id blapes fuq karta bajda silġ. U jiena se niddeskrivi fid-dettall bl-użu ta' din ir-riżorsa. Mela jiena se niddeskrivi x'nisma', x'nara, x'inxomm, x'intiem u x'inmiss meta nħares lejn l-istampa kif ukoll x'naħseb u kif inħossni. Il-lapes huwa għodda tal-kitba huwa irqiq u ħafif u jista' jkollu biċċa gomma fit-tarf. Jiqsar meta tittempraħ. Jiena l-labsijiet tiegħi jispiċċaw qosra malajr minħabba li nħobbhom bil-ponta biex jikteb sew. Il-lapis jista' jkollu r-rieħa ta' ċomp u ta' linjam u l-gomma li jkollu fit-tarf. Dwar it-toma tal-lapis irrid nistaqsi il-kelb tiegħi li jħobb igerrem kull lapes li jsib. Il-lapes jagħmel il-ħoss ta' tħarbix meta jikteb fuq il-karta. U l-qattus tiegħi meta jwaqqa xi lapes minn fuq il-mejda jagħmel ħafna ħsejjes għax jibqa' jiġri warah sakemm il-lapes jispiċċa taħt l-għamara. Jiena dejjem infittex il-labsijiet għalhekk inġorr il-labsijiet f'kull basket u f'kull but b'moħħ mistrieħ li insib il-lapis meta jkolli bżonnu. Nippreferi nuża il-lapis u mhux il-pinna għax l-inka tal-pinna tista' tfur u ttebba l-ħwejjeġ. Meta nkun qed naqra u ma nistax insib il-werrejja biex nimmarka fejn waqaft naqra, ħafna drabi nispiċċa nuża il-lapis bħala werrejja. Meta nsifer dejjem nixtri lapis bħala tifkira u issa bdejt inġemmaq il-lapsijiet ta' kull lewn u forma. Bil-lapis jiena nikteb il-ħajja ta' kuljum, pereżempju l-lista tax-xiri, il-lista tax-xogħol li rrid nagħmel fuq ix-xogħol, kif ukoll inħarbex xi ideat għal xi kitba ta' xi storja jew poeżija meta jkolli l-muża. Għandi lapis għal-qalbi kien tan-nanna tiegħi dan ma nużax għax nibża li nitilfu għalhekk inżommu f'kexxun, inżommu bħala tifkira. Nanna tiegħi kienet tużah biex tikteb ir-riċetti, tikteb il-lista tax-xirja, kif ukoll timmarka fuq il-kalendarju meta jmiss tiżra l-ħaxix fl-għalqa jew għeluq snin it-tfal u n-nepotijiet tagħha. Il-lapis ifakkarni li ħadd mhu perfett u li kulħadd jista' jieħu żball. Għalhekk il-lapis ikollu bżonn il-gomma biex iħassar dak li jkun miktub u jagħmlu aħjar.
من-lapis ifakkarni wkoll li li meta tippjana jista' jiġri ħafna tibdil ukoll. Hekk iddeskrivejt l-istampa tiegħi tal-lapis jikteb fuq il-karta, iddeskrivejt bl-użu ta' sensi ta' smieħ, tal-ħars, tax-xam, tat-tgħajjim, tal-mess, kif ukoll samt magħkom x'naħseb dwar il-lapsijiet, kif ukoll x'inħoss meta nara l-lapis. Pereżempju li niftakar fin-nanna kif ukoll li wieħed jista' jieħu żball kif ukoll u l-affarijiet jistgħu jinbidlu. Tajjeb, ekku, minn issa imiss lilkom li tagħżlu stampa, tieħdu l-ħin tagħkom biex taħsbu dwar l-istampa, tiddeskrivuha bl-użu tal-5 sensi, jiġifieri x'taraw, x'tisemgħu, x'ixxommu, x'tittemu u x'tħossu meta tmissu dan l-oġġett, kif ukoll x'taħsbu u kif tħossukom. Tistgħu wkoll toqgħodu f'pari u tirrakkontaw lil sieħibkom jew seħbitkom dwar l-istampa tagħkom. Kif ukoll tistgħu wkoll tagħmlu attività tal-klassi fejn kull student iqum u jaqsam ma' sħabu tal-klassi kollha. U issa imiss ir-rakkont. Waqt ir-rakkont nixtieqkom tinnutaw kif niddeskrivi il-karattri, il-ħlejja u l-ambjent. Kif niddeskrivi fid-dettall bl-użu tal-5 sensi, il-ħars, is-smieħ, ix-xam, it-tgħajn u l-mess, kif ukoll bl-użu tal-ħsibijiet u l-emozzjonijiet. U dan hu r-rakkont tal-lum. Mela darba waħda kien hemm sultan li kellu kull ma tixtieq qalbu, kellu flus, art, armata u mara ħlief wilt. U martu kienu jixtiequ wilt b'qalbhom kollha. Saħansitra s-sultan għamel wegħda li jekk ikollu tifel kien se jibni għajn f'nofs il-pjazza tar-raħal, għajn li flok tfawwar l-ilma, tfawwar iż-żejt. Iż-żmien għadda u b'xorti tajba is-sultan u martu kellhom tifel huma u l-poplu tagħhom kienu ferħanin se jtiru b'din l-aħbar. U s-sultan żamm kelmtu tafux għax minnu fih ordna il-bini tal-għajn taż-żejt. In-nies kienu imorru u jimlew iż-żejt minn fuq l-għajn u jġorruh ġo
bramel, buqari, bombli u borom. Iż-żmien għadda u l-għajn kellha bżonn it-tiswija għax ma baqgħetx tfawwar imma bdiet tqattar iż-żejt bil-qatra il-qatra. Tik, tik, tik. Is-sultan kien medi biex isir iktar sinjur u għalhekk nesan lill-poplu tiegħu. Bin is-sultan kiber u tfarfar f'ġuvni u kien magħruf li kien moħħ ir-riħ u li ta' sikwit kien jagħti fastidju lix-xemx għaddejja. Qodwa minnhom waqt li kien qiegħed jitlajjan f'nofs il-pjazza tar-raħal jilmaħ xi ħaqaq isserraħ fuq bastu. Din kienet qed tilqa' it-taqtita taż-żejt minn ġolajn ġo nofs qoxra ta' bajda. Tik, tik, tik għamel iż-żejt tal-qoxra tal-bajda. Iż-żagħżugħ kellu aptit jinbexx lix-xieħa għalhekk qabad żrara minn mal-art u wadda biela u laqtilha il-nofs qoxra tal-bajda biż-żejt b'kollox. Dan min kien? Jaqgħu! Timmessek tistħi nirraħ tiżżewweġ lix-xebba tas-seba' tronġiet mewwija. Żagħżugħ daħħal fellus f'rasu u beda jistaqsi l-xwejħa nam jekk jogħġbok għajli fejn nista' nsib ix-xebba tas-seba' tronġiet mewwija. Jekk jogħġbok. U x-xieħa qaltlu wax fik? Ħanajdlek, mela, ħajkollok timxi l-barra mir-raħal u timxi fil-bosk sakemm tiltaqa' ma' xi ħakka dak jaf jgħidlek fejn issib lil din ix-xebba. Imma nqis li issellimlu bis-sliem għalik għax inkella brasek idur. Grazzi nan, grazzi. U iż-żagħżugħ telaq għalon it-triq bla ma qatt jaħsibha darbtejn u mexa fuq li mexa, mexa fuq li mexa sakemm fl-aħħar iltaqa' ma' xi ħakka xi ma' weġganċ iserraħ fuq bastun u bid-daqna bajda silġ tilħaqlu sa għaddu. Bonġu nan, nisliem għalik. Jekk jogħġbok tista' tgħidli fejn nista' nsib ix-xebba tas-seba' tronġiet mewwija? Għamilt sew qatli islim għalik għax kieku kont nibbelek bela u nġerrek ġerra. Kienu ħafna qablek li marru jfittxuhom iżda ma ġewx lura. Iżda jekk inti daqshekk qalbini tikompli mixi l quddiem sakemm tiltaqa' ma' xieħ ixjeh u għeref minni dak jaf jgħidlek fejn issibhom. Grazzi nan, grazzi. U iż-żagħżugħ issok fit-triqtu wara ħafna mixi iltaqa' ma' xi ħakka. Xieħ ma' weġganx iserraħ fuq bastun u bid-daqna bajda silġ tiegħu tasallu sar kuffteħ. Isliem għalik nan, jekk jogħġbok tista' tgħidli fejn nista' nsib ix-xebba tas-seba' tronġiet mewwija? Bagħtuni għandek għax qaluli li inti taf. Ibni għamilt sew qatli islim għalik għax kieku kont nibbelek bela u nġerrek ġerra. Kienu ħafna dawk li qablek li marru jfittxuhom iżda ma rnexxielhomx għax ma ġewx lura. X'nista' ngħidlek inti kompli mixi l quddiem sakemm tiltaqa' ma' xi ixjeh u għeref minni għax dak jaf jgħidlek żguf. Dak li nista' ngħidlek ibni. U iż-żagħżugħ qallu grazzi nan, grazzi. U msokta fit-triqtu u mexa fuq li mexa, mexa fuq li mexa
u wara ħafna mexi fl-aħħar iltaqa' ma' xie lixjeħ fost il-xjuħ ta' qablu. Dan kien mixħub taħt siġra tal-ħarrub u id-daqna bajda silġ tiegħu kienet kobba ħdejn saqah. Iż-żagħżugħ qallu islim għalik non? Jekk jogħġbok taf tgħidli fejn nista' nsib ix-xebba tas-seba' tronġiet mewwija? Bagħtuni għandek, qaluli li inti taf. U x-xieħ qallu għamilt sew qatli islim għalik. Għax kieku konni belek bela u nġerrek ġerra. Kienu ħafna dawk li marru qablek u ma ġewx lura. Imma jekk inti daqshekk qalbini ipprova. X'nista' ngħidlek, inti intasab bil-qiegħda ħdejja għax għandi ħafna xi ngħidlek. Mela wara ħafna mixi għandek issib għadira bl-ilmaqiet. Qis li tkun edukat magħha għax inkella ma tħallikx tgħaddi minn ħdejja. Wara ħafna iktar mixi għandek issib siġra miżewda bin-nemus u d-dubbien. Li tkun edukat għax inkella ma tħallikx tgħaddi minn ħdejja. Kompli miexi l-qudiem sakemm tiltaqa' ma' ħmar li qiegħed jittanta jiekol l-għadam u kelb li qiegħed jittanta jiekol it-tiben. Ibnieħu paċenzja partilhom l-ikel għax ma jafux. Wara ħafna iktar mixi għandek issib dar bil-bieb aħdar mgħassa b'żewġ iljuni. Dawn jorqdu b'għajnejhom miftuħa għalhekk stenna li ikunu reqdin b'għajnejhom miftuħa biex tħabbat fuq il-bieb. Issa f'din id-dar toqgħod xebba kiefra tafx. Aqbad waħda t-tronġiet u ħaħrabta għax inkella tispiċċa l-ikla tagħha. Ara x'jien ngħidlek ibni? Sah? Nawguralek li tiġi lura qawwi u sħiħ u bis-seba' tronġiet mewwija. Tkun imbierek. U iż-żagħżugħ wara li rringrazzja lix-xieħ reġa' issokta fi triqtu. Wara ħafna mixi beda jxomm fl-arja riħa tinten daqs is-seba' pesti tant li kellu jsott imlieħru. U sa fl-aħħar wasal ħdejn l-għadira. Ma qiegħed ilma iswed f'aħma u jbaqbaq. Iż-żagħżugħ qal lill-għadira islim għalik għadira bl-ilma safi. Kieku ma kontx maġġel kont nieqaf nixrob mill-ilma fresk tiegħek. Imma se tkun darb'oħra għax illum daqsxejn maġġel. Il-ġurnata tajba. U iż-żagħżugħ irnexxielu jgħaddi buċċ il-ġid minn ħdejn l-għadira. U issokta fit-triqtu. U beda jisma' dan il-ħoss u aktar ma jimxi l qudiem il-ħoss beda jiżdied. Jekk jogħġobkom nixtieqkom tkomplu tagħmlu dan il-ħoss waqt li qed nirrakkonta il-ġrajja taż-żagħżugħ ħdejn is-siġra. U hemmhekk u qudiemu ras siġra miżewda nemus u dubbien. Kien qisha kellha sħaba sewda. Iż-żagħżugħ qal bonġu sinjora tal-passalina li kieku ma kontx maġġel kont nieqaf niekol
فروت حلو ماما تيك ما اللون دaqsxejn maġġel. Inwiedek, صح؟ li niġi darba oħra. Iż-żagħżugħ irnexxielu jgħaddi minn ħdejn is-siġra. Is-sokta fi triqtu u mexa fuq li mexa fuq li mexa sakemm sab il-ħmar jittanta jiekol l-għadam u l-kelb jittanta jiekol it-tiben. Iż-żewġ bejjem li kien semmielu x-xieħ Akka. U waqaf u tahom daqqatit billi partilhom l-ikel jiġifieri l-għadam taħ il-kelb u t-tiben taħ lill-ħmar. Il-ħmar naħaq hiħu grazzi ja sidi u l-kelb nebaħ baw ja sidi twajjeb. Żagħżugħ semmilhom u s-sokta fi triqtu wara ħafna mixi jasal quddiem id-dar bil-bieb aħdar massa b'żewġ iljuni. U ftakar fi kliem ix-xieħ Akka għalhekk stenna li l-iljuni tmur għajnhom bihom għax b'hekk għajnejhom ikunu miftuħa u ma setgħux jarawh. X'ħin ġara hekk u resaq lejn il-bieb u ħabbat bum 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 bum. It-taħbita ta' fuq il-bieb dewa mal-bosq kollu u beda jisma' it-taxkir tas-saqajn riesaq lejn il-bieb. Wassal lilek kont nistenna mela idħol ġewwa u stennini se nġibhomlok tas-seba' tronċewja u wara tiċċaqlaq għax brasek Iż-żagħżugħ daħal fl-intrata filwaqt li x-xieħa daħlet f'kamra oħra. Iż-żagħżugħ beda jfittex is-seba' tronġiet mewwija. Fetaħ is-senduq tal-kewba, il-ċraċen tal-kredenza tal-istilel, fittex wara l-portier tad-Damask. Imma s-seba' tronġiet mewwija ma setax isibhom imkien. U waqt li kien qiegħed ifittex kien qiegħed jisma' dan il-ħoss. Il-ħoss ta' xi ħadd qiegħed isinn sninu u jsinn difrieħ. Iż-żagħżugħ baqa' jfittex sakemm fejn huma sab ran is-seba' tronġiet mewwija fuq xkaffa fuq il-bieb u beda jaqbes biex jilħaq mis-seba' tronġiet mewwija jaqbes u jaħtaf tronġa wara l-oħra u beda jpoġġihom waħda wara l-oħra fil-mantel. Waħda, it-tnejn, tlieta, erba', ħamsa, sitta. Għaddinna l-aħħar waħda qiegħda wisq il-bogħod kif se nilħaqha. Bum! L-iskaffa waqgħet bit-tronġa b'kollox. U ġabar it-tronġa u tela il-barra b'saqajh ma daru jiġri kemm kellu saħħa. Jiġri u jiġri għax warah kienet tiġri x-xieħa aħraqli ma jinsellaqtek ja iljuni morru iġru warah u biċċruh. Inti x'inti tgħid? Ja żenina! U x-xieħa marret fuq il-ħmar. Inti ja ħmar mur iġri wara iż-żagħżugħ u agħtih biż-żewġ. U inti ja kelb mur iġri warah u iqdmu. Il-ħmar
dak li tani mux bħalek tajtni l-għadam fil-waqt li l-kelb għalila baw le dak sit twajjeb li tani l-għadam murriċ wara ħint. Se nagħmilta għax ma sibt l-ebda għajnuna minn għandkom. U x-xebba komplet tiġri sakemm waslet ħdejn is-siġra miżewda dubbien u nemus, ja siġra mimlija nemus u dubbien ibat lin-nemus u dubbien biex iqettaw li żagħżugħ. Mela mhux hekk li qalli li jiena siġra tal-Possolino li kien se jiġi iktar tard jiekol il-frott ħelumanna tiegħi ma niġi wara ħinti. Hekk se nagħmilta u jiġri ħdejn għadira bl-ilma qiegħed għadira tinten daqs is-seba' pesti għarraq lil dak iż-żagħżugħ. U l-għadira weġbitha mela mhux hekk li qalli li kien se jiġi jixrob l-ilma frisk safi tiegħi ma niġri wara ħint jekk tiblaħ. U iż-żagħżugħ laħaq ħareġ mill-bosk u minn hemm sema' rabtli għawxa sraqt li s-seba' tranġiet sewwieqa. Iż-żagħżugħ miflut qalbu tħobba sitta nifsu maqtuħ u b'għawieġ inxteħed fuq il-ħaxix. U ma setax jemmen li kien qawwi sħiħ u li ġab miegħu is-seba' tronġiet mewwija bil-ħaq u ġabhom kollha hux ma waqgħatlux xi waħda waqt il-ġiri għalhekk fetaħ il-mantell u beda jgħott it-tronġiet waħda wara l-oħra, waħda, tnejn, tlieta, erba', ħamsa, sitta, l-aħħar waħda fejn? Hawnhekk x'qatt ħadd sibni li tlifta Alla-rwieħ ġibthom kollha miegħi Alla-rwieħ għadni qawwi sħiħ. X'waħda din. Jien xortija tajba ta' mhux bħal l-oħrajn li marru qabli ifittxuha u ma ġewx lura. U tgħid dawn is-seba' tronġiet mewwija x'fihom? Jiena m'għandix sabar ta' nistenna biex nasal il-palazz u nara x'fihom, ħanaqbad u niftaħ waħda u iż-żagħżugħ fetaħ tronġa b'difreħ u qaxxara u minnha ħarġet ċabbatajja bil-għaġġ bil-ġuħ u din ftebqajn osfrot fl-arja. Iż-żagħżugħ ma setax jemmen lil għajnejh tassew dan il-bosk huwa imsaħħar u qabad it-tieni tronġa u qaxxara b'difreħ u l-istess ġara bil-għaġġ bil-ġuħ ħarġet xebba tajat u ftebqajn osfrot fl-arja. Iż-żagħżugħ qabad it-tielet tronġa u fetaħha b'difreħ u x'ġara? Ekku bil-għaġġ bil-ġuħ għajtet ix-xebba qabel ma osfrot fl-arja. U l-istess ġara għar-raba' għall-ħames u għas-sitt tronġa. Iż-żagħżugħ waqaf jaħseb u qal bejnu berruħu imma hawnhekk x'inhu jiġri? Kull xebba li qed toħroġ minn kull tronġa qed tgħidli bil-għaġġ bil-ġuħ. Mela forsi għalhekk qegħdin josfru fl-arja għax ma kilux u ma xarbux. Ara se nagħmel ħin ħanaqta' il-frott minn ġo s-siġar li hawn madwari u nimla nofs felli tronġa bl-ilma minn ix-xija ta' ħdejja. U hekk għamel
ورسّaq il-frott u l-ilma ħdejn is-seba' tronġa, l-aħħar tronġa. U għax-xarb difreħ, l-aħħar tronġa, bil-għaġġ, bil-għaġġ, bil-ġuħ, bil-ġuħ. Qabel ma qoss il-frott fl-arja żagħżugħ, tal biċċiet tal-frott u tal ilma biex tixrob. Kum, ixrob, ixrob. U x-xebba b'xorti tajba baqgħet qawwija u sħiħa. Wara li kielet u li xorbot, iż-żagħżugħ għalilha: Għażiża xebba, tixtieq tiżżewwiġni? Għax din ix-xebba kienet serqitlu qalbu ta' fuxxu. U x-xebba weġbitlu: Iva se niżżewġek għax inti irnexxielek teħlisni mix-xebba l-kiefra u żammejtni ħajja bl-ikel u x-xorb. Il-prinċep u x-xebba qabdu f'idejn xulxin u telqu jiġru lejn il-palazz. Il-palazz kienu qegħdin jistennew nies għax kienu inkwetati talli binhom iddawwar biex jiġi lura id-dar u laqqaħħom max-xebba u rrakkuntalhom dak kollu li għadda minnu fih bdew it-tħejjijiet għat-tieġ tal-prinċep u x-xebba tas-seba' tronġa. Il-prinċep li issa rabba l-għaqal minnu fih ordna t-tisfija tal-għajn taż-żejt. U n-nies mill-ġdid bdew jimlew iż-żejt għax l-għajn bdiet tfawwar. Minn dakinhar il-qudiem fis-Saltna in-nies bdew jgħixu ħenjin tul għomorhom kollu. U dik kienet il-ħrafa Maltija, is-seba' tronġiet mewwija. Jekk jogħġobkom ħudu nota li għamilt xi adattamenti lill-ħrafa oriġinali. Nispera li jogħġbitkom il-ħrafa, grazzi li ħadtu sehem fir-rakkont tagħha billi samtu miegħi x'taħsbu, għamiltu l-ħsejjes. Nħeġġeġkom biex tirrakkontaw lill-familja u l-ħbieb tagħkom u ħerqana biex nisma' l-apprezzament tagħkom dwar il-mument l-aktar li laqatkom, dwar xogħġobkom il-mod kif irrakkontajtilkom l-istorja, jiġifieri kif użajt il-vuċi, xi kliem użajt, kif ukoll kif ċaqlaqt ġismi biex nispjegalkom x'kont qed nirrakkonta, kif ukoll x'taħsbu li tbiddlu jew iżidu fl-irrakkuntar ta' din l-istorja meta tirrakkuntawha intkom. U b'hekk ir-rakkont tagħkom ikun aħjar minn tiegħi u jiena nitgħallem minn għandkom. Llum l-istorja se nużawha biex niktbu poeżija li tirrakkonta storja. Kif tafu poeżija hi magħmula minn strofi b'versi li jirrimaw jew ma jirrimawx. Din l-attività tieħu madwar nofsija u għalija għandkom bżonn żewġ riżorsi: il-mappa tal-istorja kif ukoll kartellun li juri l-5 sensi, il-ħsibijiet u l-emozzjonijiet. Ewwel pass, l-istudenti se jgħinu lill-għalliema tagħhom tpenġi l-mappa tal-istorja. Huma se jirrakkuntawla x'ġara f'kull ġrajja filwaqt li hi tpenġi fuq karta jew fuq il-bord. Tajjeb li l-mappa tal-istorja ma jkollix iktar minn 12 il-ġrajja ewlenija u dan ix-xogħol isir f'mhux iktar minn 10 minuti. Wara li titlesta l-mappa tal-istorja, l-istudenti jirrakkuntaw bil-fomm u fil-qosor x'ġara f'kull ġrajja biex b'hekk jiftakru x'ġara.
هنا سنقسم معكم المابا tal-istorja li għamilt ta'kom tista' tkun differenti. Tieni pass l-għallima se tagħti ġrajja ewlenija lil kull grupp ta' studenti sabiex dawn jagħmlu tfenġija tagħhom. L-għallima issa se tagħtikom ġrajja ewlenija tal-istorja. Kull grupp se jaħdem fuq ġrajja ewlenija. Ġifieri l-għallima se timmarkalkom fuq il-mappa tal-istorja il-ġrajja li se tiktbu strofa dwarha. Tajjeb, mela jiena għażilt l-ewwel ġrajja fejn għandna il-ren li u wieħed li jibni iż-żejt. Mela ma ħadx iktar minn żewġ minuti biex inpenġi tpenġija ta' dik il-ġrajja ewlenija. Żidtilha iktar dettalji biex tenni naħseb għax hawnhekk ir-re tiegħi għandu wiċċ imdejjaq u qiegħed jaħseb fuq il-prinċepp li jixtieq li jkollu u jekk ikollu prinċepp il-pjan tiegħu li jibni fontana li tfawwar iż-żejt. Imbagħad il-pass li jmiss hu li f'5 minuti nħares lejn dan il-kartellun b'5 sensi is-smigħ, il-ħars, ix-xam, it-tejjim u l-mezz, kif ukoll il-kaxxa bil-ħsibijiet u l-emozzjonijiet tal-karattru. Tajjeb, mela f'din il-ġrajja qed nistħejjel li l-prinċepp qiegħed jisma' t-taħfif taż-żejt kif ukoll it-tarbija u titħakkem. Qed nistħejjel sultan jara via Gustusa. Issa is-sultan jista' jxomm ir-riħa taż-żejt jirġa' mill-fontana. Kif ukoll hawnhekk ma jista' jtiehem xejn għax iż-żejt mhux tajjeb biex tieklu irid ikun maħdum. Danna forsi ftakar fl-ikel li se jibda isajjar għat-tarbija tiegħu. Il-mess hawnhekk is-sultan se jaħseb kif se jħoss iż-żejt li ħireġ mill-lajn kif ukoll se jħoss iċ-ċkunija u l-irtubija tat-tarbija. Tajjeb, kif ukoll bħala ħsibijiet bħalissa huwa mdejjaq jixtieq b'qalbu kollha li jkollu tarbija huwa ħerqan li jkollu tarbija lil min jista' iħalli s-saltnan tiegħu u jieħu gost jarah jikber u jitgħallem. Għalhekk iħossu ftit imdejjaq u ħerqan u qiegħed jaħseb kif se jieħu ħsieb it-tarbija tiegħu u kif se jibni l-għajn. Mela dan il-kartellun għenni niddeskrivi fid-dettall. Issa hawnhekk nista' nikteb xi kliem jew frażijiet jew xi tpenġijiet li jgħinuni naħseb, li jgħinuni niddeskrivi fid-dettall. Tajjeb, din tieħu madwar 5 minuti. Wara imiss li nibda nikteb l-istrofa. Issa l-istrofa se tkun magħmula minn 4 versi. 1, 2, 3, 4. Mela għandna 3 kelmiet, 4 kelmiet, 3 kelmiet u 4 kelmiet. Studenti issa se jesprimu ruħhom
fi strofa b'4 versi huma se jirreferu għat tfenġija kif ukoll għal kartellun bil-5 sensi, il-ħsibijiet u l-emozzjonijiet. 5 minuti biex niddiskutu ma' sħabna tal-grupp se niktbu f'din l-istrofa. Strofa li tiddeskrivi x'inhu jiġri f'din il-ġrajja. Fil-każ tiegħi fl-ewwel ġrajja kelli ċans naħseb bl-użu tal-5 sensi, il-ħsibijiet u l-emozzjonijiet u għalhekk se nikteb il-ħsieb tiegħi mhux sentenzi imma versi ta' poeżija. Il-versi jistgħu ma jirrimawx. Se naqsam magħkom l-istrofa li tirrakkonta l-ewwel ġrajja tal-istorja. L-aħħar pass kull grupp se jaqra l-istrofa tiegħu grupp wara l-ieħor skont is-sekwenza tal-ġrajiet fl-istorja u b'hekk l-istorja tiġi rrakkuntata f'poeżija. L-istudenti jistgħu jagħmlu xi mossi waqt li jkun qegħdin jaqraw l-istrofa tagħhom. Poeżija tista' titkanta wkoll, tistgħu tagħżlu melodija u minflok taqrawha tkantawha skont din il-melodija. U jekk tridu tistgħu tisfnu magħha. Jiena għażilt li inkanta permezz tar-rap. U issa se nkantalkom it-tieni u t-tielet strofa ta' l-istorja bir-rap. Prinċep kollu żuffiet beda t-tfittxija għas-7 tronġiet, ix-xieħa akka rrabjata għax hu waqqala iż-żejt. Yeah. Il-prinċep sab ix-xieħ marfuq u saqsih, Sinjur tista' tgħinni fejn qegħdin it-tronġiet? Yeah. Matul din is-sessjoni ktibtu poeżija dwar l-istorja li ġiet irrakkuntata. Aħna ninsabu ħerqanin li naraw ix-xogħol ta' l-istudenti mibatulna l-poeżija ta' din l-istorja jew ta' kwalunkwe storja u aħna nxandruhom fuq il-paġna tal-Facebook tal-programm. Nispera li ħadtu gost tisimgħu ir-rakkont, tiddeskrivu fid-dettall stampa kif ukoll toħolqu poeżija. Sakemm nerġgħu niltaqgħu, grazzi u saħħit.